Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fiċ-ċelebrazzjoni tal-25 anniversarju mit-twaqqif ta' Fondazzjoni Kreattività, Spazju Kreattiv se jkunu qed iniedu l-programm għas-sena 2025-2026. Kultura and Spectacle iwirja immersiva li tesplora id-dialogu bejn il-ħwejjeġ tal-lum u l-artefatti storiċi misjuba fil-kollezzjoni nazzjonali tat-tessuti. Il-wirja The Space We Inhabit tlaqqa flimkien 6 artisti lokali li ħarsu lejn din it-tema bil-modi individwali tagħhom. Il-Festival Jazz Assembleja joffri komunità għan-nies li apprezzaw il-ħsejjes u r-ritmi uniċi li joffri il-ġeneru tal-jazz.